waħda donnutella d-deni fl-Europa dwar l-ekkim seħa teddida li ċina tista qed tpoġġi għas-sigurtà u l-avvanz ekonomiku tal-kontinent. Veru li għamet kontroversja meta l-President Xi waqt żjara fl-Europa waqaf Ruma. Hemm iffirma ftehim mal-Gvern Taljan biex pajjiżu jingħaqad fl-inizjattiva mondjali taċ-Ċina hekkim sejħa taċ-ċinturin u tat-triq. L-Italja mhux l-ewwel pajjiż Ewropew li ngħaqad ma' din l-inizjattiva. Malta għamlet hekk xi sena ilu. Biss l-Italja u l-ewwel pajjiż Ewropew li għamel hekk minn fost il-grupp ta' 20 pajjiż l-aktar avanzati ekonomikament. Fil-pajjiżi li jsibu magħha f'dal proġett taċ-ċinturin u tat-triq, iċ-Ċina qed tinvesti l-flejjes enormi li akkumulat matul is-snin li fihom kienet qed tirranka bħala potenza ekonomika ġdida. L-investimenti jmorru l-aktar fl-infrastruttura tal-pajjiżi konċernati u fir-riżorsi minerali tagħhom, imma mhux biss. Il-kalkolu tal-Gvern Taljan hu li biss ħubija fl-inizjattiva, l-Italja tkun tista' tidħol fi proġetti kbar iffinanzjati miċ-Ċina. Imma skont il-kritika li saritlu, il-Gvern Taljan mhux qed issew kif bil-pass li ha qed jiftaħ l-ekonomija tiegħu għall-intħil u għall-ispjunat Ċiniż. Biss ma kinux it-Taljani li daħlu dan l-inkwiet, beda minn ġimgħat qabel, meta l-kumpanija globali Ċiniża Huawei bdiet tissemma bħala waħda li rabbiet potenzjal tispjuna fuq kull min trid mad-dinja. Dan għax 50 snin li matulhom speċjalizzat f'kull qasam tan-negozju bl-internet, Huawei saret waħda mill-aqwa kumpaniji dinjija f'dan qasam. Qed tikkompeti ma' imprizi Amerikani biex tbih mad-dinja kollha l-infrastruttura teknoloġika l-aktar fl-użu tal-internet, l-ek imsejħa G5. Waħda mid-dirigenti ta' Huawei ġiet arrestata fil-Kanada fuq warrant maħruġ mill-Istati Uniti l-akkuża li qed tmexxi spjunaġġ industrijali bla rażan. U sadattant fl-Ewropa għamet kontroversja sħiħa dwar jekk l-Ewropej għandhom xi jsieħbu mal-Huawei fil-bini ta' sistemi G5 għal-kontinent tagħhom. Ħafna qed jgħidu li l-Ewropej qed idumu wisq biex jiddeċidu dwar hekk. Ħaġa li se twassalhom biex jaqgħu lura fit-teknoloġija tal-komunikazzjoni imqabbla mal-kompetituri tagħhom. Waqt li oħrajn qed jgħidu li l-Ewropej m'għandhomx iċedu għall-pressjoni Amerikana biex din il-ħaġa ma jiċċabsux maċ-Ċina. Fi żjara li l-President Xi baqa' jagħmel fl-Ewropa meta ħalla Ruma u telaq lejn Franza fejn kellu laqgħa tal-akbar stima mal-President Macron. Dan irranġa biex jiltaqa' ma' xi f'Pariġi flimkien mal-Kanċellier Merkel u l-President tal-Kummissjoni Jean-Claude Juncker. Għamilha ċara li xtaq li jitkellmu miegħu ma' xi dwar il-problema kemm sejħa taċ-Ċina. Għalhekk jidher li r-relazzjonijiet bejn l-Ewropa u Ċina deħlin fażi delikata fejn żewġ naħat iridu jifhmu tajjeb x'jaqbel u x'ma jaqbilhom x'jagħmlu. Til-ġrajja it-teatrini politiċi ma naħsibx li se jkunu nieqsa laqqas.